L-aħbarijiet reċenti li sabu livelli għoli ta' pestiċida fil-prodott Malti huma inkwetanti ħafna għall konsumaturi, speċjalment għal dawk li għandhom it-tfal li jinkwetaw għas-saħħa tat tfal tagħhom. Ma ninsewx li l-pestiċida fuq ġisem żgħir ta' tfal ikollu impatt ikbar milli jkollu fuq l-adulti. Iżda din l-aħbar mhux tasal biss għand il-konsumatur, qed tagħmel ħsara kbira lill-bidja Maltija. Il-bidwi Malti diġà qiegħed f'xifer l-irdum u l-aħħar ħaġa li jonqsu huwa li tikkrolla l-fiduċja fil-prodott tiegħu mill-konsumatur Malti. Mela il-bidwi diġà għandu ħafna piżijiet u l-aħħar ħaġa li jrid huwa sistema ta' testing tal-pestiċidi li l-ħsieb tagħha hija li tikkastiga, mhux li tipprevjeni. Aħna għandna bżonn li jkollna sistema li tipprevjeni. U x'ġara? Minkejja li Malta irċiviet 130 miljun euro minn fondi Ewropej għall-bidja Maltija, għadna ma investejniex f'laboratorju li jagħmel testijiet preventivi. Meta naħsbu li jkun hemm problema, nittestjaw qabel il-prodott imur fuq is-suq. Ma investejniex biżżejjed fl-edukazzjoni tal-bdiewa. Fl-antik kellna iċ-ċentri inferxin ma' Malta fejn il-bidwi jista' jmur saqsi parir. Illum il-ġurnata min ibih il-pestiċida sar dak li jagħti il-parir li dawn n-nies ikunu kwalifikati. Imma hemm bżonn investiment akbar fuq l-edukazzjoni tal-bidja tal-bidwi u jkun hemm wens aktar lill-bidwi għax il-bidwi spiċċa waħdu. Qed jiġieled mas-suq dejjem aktar prodotti ġej minn barra u mhux qed isib il-wens tal-awtoritajiet. Mela l-appell tiegħi huwa lill-awtoritajiet biex jaqbdu l-barri minn qrunu fuq il-pestiċidi. Ma jistax ikun sena wara l-oħra jkollna livelli għoljin għax il-konsumaturi inkwetati u l-bidja Maltija qiegħda tbati.